Careerscape 2025 kampanja organizzata mill-Kunsill Nazzjonali għal-Ħiliet tnidiet b'attività ewlenija fis-sala tal-konferenzi tal-Imkas Fraħal ġdid fejn saret enfasi dwar id-distak bejn il-ħiliet akademiċi u dawk mitluba fuq il-post tax-xogħol. L-avveniment laqqa flimkien professjonisti mill-industrija, edukaturi u rappreżentanti mis-setturi tal-edukazzjoni, is-saħħa u l-kura soċjali flimkien ma' studenti li esprimew il-veduta tagħhom bħala ġenerazzjoni li se tidħol fid-dinja tax-xogħol. Preżenti għall-attività kien hemm rappreżentanti mill-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, l-FSWS, kif ukoll uffiċjali mill-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni immexxi mill-Ministru Clifton Grima u mill-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva taħt it-tmexxija tal-Ministru Joe Etienne Abela. L-avveniment kien maqsum f'diskussjonijiet ma' mistiedna distinti u sessjonijiet ta' dialogu fi grupp fejn ġew identifikati ostakli eżistenti, prattiċi tajbin u rakkomandazzjonijiet konkreti. Dr. Jeffrey Pulicino Orlando, Chairman tal-Kunsill Nazzjonali għal-Ħiliet, enfasizza l-importanza ta' dialogu kontinwu u strateġija konkreta biex jitnaqqas id-distak fil-qabża mill-bank tal-iskola u fuq il-lan tax-xogħol biex Malta tibqa' tadatta għal bidliet veloċi fl-ekonomija globali.